Xufiri ta' vetturi bil white plates twaqfu minn xolom wara l-instabu li ma' knux et jahdmu b'konformi ta' malliġi. Dan e kif ma' jum ta' t-nejn fitri Garibaldi bi sweet zona industriali tal-Marsa, saru numru ta' spezzjonijiet konġunti fuq vetturi ta' dan it-tip minn uffiċjali ta' Jobs Plus, l-Aġenzija Identita, uffiċjali ta' Transport Malta u Polizija mit-taqsima ta' Rapid Intervention Unit, l-Rajju. Fl-ħarjem tħabbar kif evalwazzjoni ta' suq minn Jobs Plus saret li pajizna għandu bizzejiet ħaddima tal wi u food couriers. F'dan ir-rigward il-Prem-ministru Roberta Bella stess ħabbar li għaldaqstant et jiġu rifjutati applikazzjoni ġodda ta' xol f'dan is settur inkluz minn barra minn Malta. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon jirriżulta li minn fost dawk li twaqfu immedjatament fuq il-post, kienem barranin li ma kellomx permess ikunu f'pajizna. Sadan it-tant il-ħat filodu fuq One Radio il-Prim-Ministru tkellem dwar dan il-sujġet u tenna li sejkunu għet jittijħdu d deċizjoni jit meħtieġa skont il-prinċipu li l-ftit ma jistaw xigawdu għad-detrimental ħafna u sejkunem il-konsegwenzi għal dawk li bdew jipruvaw jihdu vantax mis-sistema. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurta' Olimpiji Bajrin Kamilleri spjega kif din il-miżura ma taffetwax l ħaddima attwali fis-setturi. Fil-waqt l-applikazzjonijiet għat-tiġdid se jkomplu jiġu proċessati mingħajr interruzzjoni. Bekk jiġi żgurat l-impjegati attwali ma jiġux affettwati minn dawn il-miżuri. Dan bilan li jkun stabilta' u kontinwità fl-impjiegi għal dawk li diġa għandhom impjieg fis setturi